L-Ene Malta imponit penali ta' 10 miljun euro fuq l-Electrogas għaddew milli kien hemm brabta ma' tlestija tal-proġett. Għal dan fil-Parlament il-Ministru Konrad Mizzi li spjega kif il-kuntratti fil-qasam tal-enerġija jinkludu klawżoli li jissalvagwardjaw lill-korporazzjoni dan anke jekk ikun hemm difetti li jintebħu bihom wara snin. Ġifri l-Electrogas apart il-30 miljun li tiġi ħalset l-Ene Malta se tħallas penali ta' aktar minn 10 miljun euro, Sur President. U aħna dal-flus se niġbruhom kollha għal kuntrarju tal kien jagħmel Gvern Nazzjonalista, Sur President. Hemmhekk fejn kellhom jistħu l-gvernijiet preċedenti bil-kuntratti li kienu jagħmlu qabel. Mizzi deskriva l-kuntratti li jagħmel il-Gvern bħala kuntratti b'saħħithom u fil-Parlament wieġeb għal kritika tal-Oppożizzjoni dan anki għaliex wara jħandu l-appoġġ tal-Kummissjoni Ewropea. Il-Kummissjoni Ewropea wara skrutinju twil ħafna dwar dan il-proġett approvatu kollu fl-entarità tiegħu, ġifieri mhux biss is-Security of Supply approvat il-kuntratti kollha marbuta mal-Malta Power and Gas. Apparti minn dan kollu, il-Kummissjoni konkludiet ukoll li il-proċess li ntuża għal kompetizzjoni biex tintażel l-Electrogas kienet fair and transparent. Dan iwaqqat ċajt il-klim tal-oppożizzjoni li dejjem tajjed bil-korruzzjoni. Konrad Mizzi qal li l-prezz tal-elettriku li l-Ene Malta se tixtri mingħand l-Electrogas huwa garantit għal 5 snin, indipendentament minn dak li jkun barra minn Malta. Wara l-Ene Malta għandha numru ta' żliet fil-waqt li liema impjant tuża jibqa' dejjem deċiżjoni tal-Korporazzjoni Maltija. L-Ene Malta tiddeċiedi li ma magna tixel, tużax il-gass fuq del-Limara 4, tużax fuq il-BWSC, tixelx l-interconnector jew tużax impjanti oħrajn. Dan huwa id-dritt sagrosant tal-Ene Malta. Fil-Parlament, il-membri tal-Gvern kellhom iċ-ċans ifhemu kif is-settur tal-enerġija bidel pajjiż. Il-benefiċċji għall-industrija, il-familji li għandhom iktar flus fil-but u l-impatt pożittiv fuq il-kredibilità ta' pajjiżna fost l-oħrajn. Enfasizzaw li dan huwa settur li juri d-differenza bejn Gvern u Oppożizzjoni. Taħt Gvern Nazzjonalista kellna one generator of electricity, illum il-ġurnata għandna l-kompetizzjoni, Sur President. Illum il-ġurnata għandna l-Electrogas, għandna l-Ene Malta, għandna l-Interconnector mill-Italja, għandna l-BWSC taħt id-Delimara 3, taħt il-Shanghai Electric Power u għandna wkoll ir-Renewable Energy Sources, Sur President. X'differenza, Sur President. Taħt Gvern Nazzjonalista kellna negative outlook u negative ratings minn naħa tal-credit rating agencies, illum il-ġurnata għandna positive outlooks u credit ratings li ġew upgraded.